Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Kont qed nilgħab logħba, tridux tkomplu tilagħbuha miegħi. Ara, kont qed nisma' xi ħsejjes li jinstemaw fil-ġungla u nipprova naqta' min qed jagħmilhom. Ara, ismgħu dan. Dak il-ħoss min taħsbu li jagħmlu? Ekku, l-ors! Bravi! U kontu tafu li hemm 8 speċi ta' orsijiet differenti? Imma jekk tkun f'xi ġungla miexi waħdek u tara xi qar, u qod attent għax jaf issib xi qors rieqed ġo fih. Tridu tgħinuni waħda b'din il-lista ta' annimali? Għandi 4 annimali u wieħed minnhom mhuwiex annimal tal-ġungla, araw daqsxejn. Għandi ljun, żebra, ipopotamu u baqra. Liema minn dawn l-annimali li semmejna mhuwiex annimal tal-ġungla? L-ljun, iż-żebra, l-ipopotamu jew il-baqra? L-ljun, iż-żebra u l-ipopotamu huma kollha annimali li jgħixu fil-ġungla, imma l-baqra ma tgħix fil-ġungla. Il-baqra nsibuha tgħix fir-razzett mal-bqija tal-annimali l-oħra tar-razzett. Mela tix nagħmlu sett ieħor. Did-darba għandna tigra, ors, tiġiġa u kukkudrill. Liema minn dawn l-annimali li qed jidhru hawn mhux postu fil-ġungla? It-tigra, l-ors, it-tiġiġa jew il-kukkudrill? Ekku, it-tiġiġa posta fir-razzett bħat-tiġiġ ta' Zizi. Tetu sħabu ħadu gost ħafna jisimgħu ir-rakkonti ta' Ziju Franz. Imma issa, it-Ziju Franz se jkollu jmur lura għax għandhom bżonnu fiċ-ċentru tal-annimali. Mid-dera waslilhom rapport li hemm xi ljun żgħir mitluf u qed ifittex lill-mama tiegħu. It-Ziju Franz u sħabu se jmorru jfittxu lil dan l-ljun żgħir biex jieħduh lura għand il-mama tiegħu. Għandi aktar ħsejjes xi nsemmalkom. Ara, ismgħu dan. Min taħsbu li għamel dak il-ħoss? Il-pappagall! Dawn it-tip ta' pappagalli huma vera kuluriti u huma fost l-aktar asafar intelligenti. Imma jeżistu ħafna aktar asafar fil-ġungla, bħal pereżempju din l-ajkla, araw kemm kbira. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.